David Aġus, il-wib tal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista, ingħaqad fit-tellieqa għal viċi kap tal-partit għall-affarijiet parlamentari. Dan żvelah ma' ġurnal lokali kif ukoll permezz ta' messaġġ fuq Facebook. Aġus sostna li ħad din id-deċiżjoni fuq il-fatt li fl-elezzjoni ġenerali ġie elett minn żewġ distretti, sinjal spjega tal-fiduċja tan-nies. Għaldaqstant qal li jrid jagħti lura l-fiduċja u jibni fuq l-esperjenza li jakkumula. Intant ma żbilanċa ruħu favur ebda mill-kandidati għal kap tal-Partit Nazzjonalista, mossa li żommru l-bibien miftuħin ikun xi jkun ir-riżultat ta' dik l-elezzjoni. Bekk it-tellieqa għal kariga ta' viċi kap ukoll kompli timtela wara li aktar kmieni din il-ġimgħa kienu żewġ membri parlamentari nazzjonalisti Roberta Rigo u Kristi De Bono li wrew l-interess tagħhom ukoll għal din il-kariga. Kariga li se jokkupa id-deputat Mario De Marco.